Radio 101 jipprezenta Rajt right, Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. Mr. Nans beda t tixnija li kienat iridu jiġu oħra. oħra. Erġajt ftakart fil-klim ta' Roger Strickland imma ma d għax il-gvernatur dobi li ħa parjetajjeb inqas ma interna mitruħ b'kollox. Kiku internaw il-mijiet kienu jamlu xmerija kri waslu l-Mussolini jaħseb li kellu partit kbir f'Malta jistennie. U kienu jaqilbu kontra il-gvern eluf ta' nis. Għalix kull internat kellu l-familja tijaw, u martu, hutu, nisu kolla. F'pajisna il-familja f'sija tal-bżon tħoss u taqbes. L-dawk il-povri nis tad dokjart ġennewom nistħajja li fid dram ta' dawk in-nies konna naraw bħal matara f'mera id-dram ta' għana stess li konna nipprovaw naħbu li nanfusna. Xlif xikluna bil-laqam ta' balilla ġuvni ir-irqiet tip komiku li mill ewwel beda jitċajta u jibbuffunja l-internati ġodda kienu jisom kolla brasom maqtuwa ħassajt li kien d-mirtijaj ner-saqlejum, n nurijum li kienu jisibu fija ħabib u li safen kon nista kont lest najnum. Kelli u dimi li li kelma helwa, kif kont namel f-San Vincenz, kont nista nisra il album u natijom il-ċans li mijaj. Kont il-president tal-azzjoni katolika. Jek ma konċ kapaċi għamel ftit tal-ġid magħhom x'kont kapaċi nagħmel. Bdejt ndurhom wieħed wieħed u poġġejt fuq is-sodda ta' dak li għal li kien deċiż li ineħħi xajtu. kont nemmen li kien ser jagħmel imma kien jder l-iktar id-disprat fosthom. Ma kontx nafu. Ma kont naf ħlif xi wieħed l tnejn lil minnhom jidifideħ għatlu għajli, x'nista nagħmel al għalik. Għalli xejn u skużani jek et nieħdob bil U beda jibki kemm jiflaħ. Dak li kellu bżonn. Zvoga u um malli zvoga e kalma beda jiftaħ qalbu miegħi beda jgħidli fiex kien jinsab xi slalek -er kellu u kif dak l-arrest kien ser kompli isalbu għatlu li għat li jina ma kellix isra lebti għaw kont mara u zewġ titfal zar u li ħajti kienet ħadet dak il-kolb ftit snin wara li kont għadni nibda iżwieġ. Tajtu zewġ asperini għax li kellu rasu zertin qasam u marret għajnu bih. Kellimt u bħali għamlu oħrajn xohut mill-internati l-oħra. Tiskanta kemm ikun problemi moħbija fil-ħajja meta tibda f’da f'daqqa wieħed wara liħor, u dak l rest ek brutali kien donnu ġabum fil-wiċċ. Mazmin, lil l-daw kollha il nafhom sewwa wieħed wieħed. Kull wieħed minnom kellu l individualità markata tiegħu. Imma dak kif ġew donnom mitfa'in fil-kamp minn mewġa kbira ta' inġustizzja u forsi f'xi każi minnhom ta' mebeda, donnom kellhom kollha uċwijed. L-ewwel sejħa bit-taqbida li ġabet fil-kamp kienet millar. lar Isa bħal sħaba sewda fuq il-kamp kollu. I terribli meta tiġi persegwitat u taf li ma' xejn li jista' jiġġustifika pass aħrax bħal dak u tħoss li kem ma tistax defendi ruħek. F'dak il-ħin tifhem kemm i essenzjali l-istituzzjoni tal-qrati għad drittijiet tal-bniedem. L-internati tat tarsna damu maħadu rruħ. ruħ Donni, menajr marit, ħassajt għall ewwel bħal sodisfazzjon li jina iktar ta' raġel meta arrestawni u um ma' dik il-frattarija kollha bħal xuhud minn dawk l-irġiel. Imma ma domġ ma għal realizzajt meta bdejt nisma l-istajra taħħom li waqt li jina kelli l-nis il-mara u l-nisi jistaw jaxbu f-marti u folidi, dawk, xlef xewijħet jew t-nej minnom, ma kellomx. Jina f'dak is sens kelli moħi kwit, u ma msiken ma kienux jafu xkien se sir mill-familja taħħom li l-lum mit il-ċans jaraw bis l-mara, imma għatfuqom minn fuq il-xol xuqut minnom l bis ta' xol fuqom. U flok gbudi xassajt niċkejken fejnom. Il-ġran il-kienu għaddejin. Deġa kienu għaddewa għaxar minn minn mintu ġejt internat. Dejjem l-istess ħajja, dejjem l-istess program. Tistambax, hassel roll call, Il-knistja, il-kafe, ftit xol fil-kċina, għaxar il-patata, tqallab il-gazzetti, tikol, timtet, it te timmarċa mal-kamp, bċuħut minna jisafru l marġijiet taqra, tiddiskuti, tipprova s-sir ta' fiktar l-sħabek, tiddiskuti u taqra, roll call iħor, ċena u tintefa fissadda biex forsi torqot dejjem l-istess swar madwarek u ma wiċċek, dejjem l-istess orarju. Tibda tinsa li ftit ġranet qabel int kont bnidem ieħor, kont tmur il-qorti, taħdem tiddiskuti fuq mittel ħaġa tieħu gost meta jirnexxielek tispiċċa biċċa xogħol tajba, tidħol bruħek kollha fil-problemi ta' nies tiltaqa' dejjem ma nies ġodda, tħaras lawn u lem fit t tisma' radio, tmur tara film tiekol li għandek il-qalb, tiċċaċra fil-kazini, fil-kafejiet, tmor id-dar til atfall li jinslu jidru t-taraġ biex jidru fderajk, derajk Ta' ti l-marra li tkun tistenna ta' mel passeġġata tħares lejn l-għada. U fuq kollox, sof t qabel kellek il-liberta. Imma din id-dinja ta' qabel għalina kiena l-bdit issir issa bħal-ħolma. Borrafti ġranet tiskanta dik il-ħajja ġdida x-fatta taħtfek u tamlek taħħa. Il-bdidem iħob iħares lejn l-ħada. Sejri ġib miħaw l-ħada. L-ħada nittamaw li kun dejjem aħjar mill-lum. Għalina xkien jista' miħaw l-ħada. Il-bombi? Il-bombi fuqna u fuq il-familje fuq pajjiżna, Kul ħada kien kun ħada ta' gwerra il-mewt, jew ta' periklu kontinwu tal-mewt. U mux għada wieħed kien sir kunek. Forsi għada ta' invażjoni. Nis ta' barra kienet tista' derri. Kella għoddim l ispazju kella l-varjetà kienet tilta' għalħin kollu ma' ġodda kienet tisma' in nisa jajdu dawk l-ħmerijiet tagħhom li jżejnu l-ħajja. Kella l radio tista' titkellem u tkun tafx qed jiġri l ta'na kien għar. Asfur itir mux asfur ġolgadġa. U taf li ma' milt xejn. Iżdif dik il-morsa il ta' dwajja l-qoddisa ta' filodu kienet tikkalmani. It-talb kien inessini l-elu u jatini l-ispazju ta' sema' uddimi. Kien joħloq li għada iħor it-arbin kine u ma' għalda. Kutu ġib u dimajnejja meta t fl-imkien fit-tiċ inqas minn erba snin qabel. U kutu nħos konna nkunu għedin nitolbu fl-imkien. Kutu nista niftaħ qalbi fit-talb, kot nista nizvoga bid-muħ nizal ma' wicċi menar ma' nista najt dak li rrit li l-alla l-imbirek iċ-ċensura. F'dak il-ġranet kont inħoss il-ġmiel tal-pater tal noster, xin konna najduh il-kol fl-imkien. l-aktar sublimi fl-izbaħ tal-balijanna, il-poezija ta' kull żmien u ta' kull nazzjon, il-ħsebijiet divini iktar mill-li sublimi tħossum nizlin bħal xita friska fuqek. Alla fis sema Alla missirna l-koll. Er ta' għalla konna nista' unġibuħ f'nofsna u kol em għalb dawk swar ir ta' Alla ma jistali li -ha -hat. U minna joħroġ dejjem u kol jekk tidher kull ġid. Konna nitolbu għal ħobżna ta' kuljum. l kien fideħ. għall kien jaħseb u. U la darba kien fideħ kellu żgur it-tajjeb u sabiħtijaw sabiħ tiegħu jidher kemm ikraħ. Konna rridu naħfru lil min għamlina d-deni biex dan il-missier jaħfrinna dumbietna. U kien jista' jekk nitolbuh bil-qalb u jekk u għal ġid tagħna jeħlisna minn kull deni. l u ukoll jekk serkun ħada għada batija Kinista jkun kapital enormi li nista nofriħ għal-dnubieti, għal-ġit ta' dawk kolla l-inħob, u għal-ġit u kol ta' dawk li il ħin stess kienu edin jajdu fuqna, jikdbu fuqna, ikomplu jamluna l-ħsara, għal-dawk li kienu għal-una u li forsi kien għadhom jersistu biex isifruna. Kienu ta' Imma emm f'dik il-kapella, ġesu stess kien jistennina u jħares lejna meta konna immorru ta' kull u d-demu. Fertulom, il-ġit, jek tħobbuwom bis kbir fuqkom in-futskom li jiena najnkom fi, jiena n'inżel ġo u natikom il-paċi. wara dik l-qoddisa l-kafe ki li għasel. U niftakar fdikil keep smiling tal-avukat Giuseppe Paċ. Fil-kamp bdejt namel ħbib ġodda. Xuħud mill-internati kod nafom sewa. Erba minnum, il-professur Cortis, dr. Sanders Stillon, dr. Giovanni Sammut u dr. John Cremona kienu avukati pali. Dr. Cremona dam internat ftit ġranet biss. Littri u l-viziti kienu il-festa ta' Alda Għalda kienet tiktibli kważi kol jum. Kienet tajli xikunu għed jamlu tfal, kienet tisfoga miħaj id-dwajja taħħa, kienet tajli li kem kienet titlop, u kienet t b stupenda, x-naturali, il-ħajja zaħira u tant sabiħa ta' dikiddar. Dawk li fl flimkien ma' separazzjoni kienu edin ikabru fija u feja imħabba u fiduċja f'xulxin. Kod najt li l Kapitali jħor li jgħati jiswilna għal ħajjitna kolla. U bdejt nerġan ħares kif kont nħob dejjem namel lejn innaħħa l-oħra tal-medalja. Dawk litri, li tri mijiet ta' itri li. Għamlulni tant ġid fil-intertament kollu għadomandi. Għalda f'dawk laċartijim kienet ġid tarani darbtejn. Il-permes kien għal darba fil-ġimma. l ewwel darba li ġit tarani domna għal kważi minuta sħiħa bil-kem nistaw nitkelmu. Għalda li, li li libsa li kont dejjem najdela kem ta' odila. Kienu tfal li kisru dik tensjoni emozjonanti. Vanni bada iġebbid li nslek biex nati kasti għaw. Tonjo kiena madwaru josserva kollox jisu skantat. Erfajtum wieħed wara liħor u bistum. Itfall għall-ewwel ħames minuti gost u għadu madwari, Eman meta ommum u jien bidejna nitkelmu ftit flimkien ras maras, bidew u bidew jokorbu biex imorru d-dar. Dawk l-axar ta' separazzjoni kienu diġa bizzejed biex it-tfal, jibdew jarawni bħal barrani. It-tfal zar malajr jinsew għal daw kienna kena nerġew nibdew namlu il-parti ta' zewċ namrati fuq il-bank ta' ġnin. Ma'na kien ikun hemm dejjem fizzjal tal-kamp assa. Ħaġa ridikola, sikkanti u umiljanti li kienu jħossu għaw ma stess. Imma dawk kienu ir regolamenti ta' kamp ta' internament. Kontalek, jekk rrit nafas it għalda, kważi namlu bil-mohbi. U konna jisna zewċ namrati ta' żmien il-boznanna. Il-fizzjal kien kultant jidbija ċiftit passi u jibda ħares bandoħra. Il-tahdidiet suppost li kellom ikunu ta' 10 minuti, imma kienet ta' di il-kwarta. Imbat jiġi s-sur magri u kien jgħajt li bit-bissima edukata jiddispjaċini imma sarilkom il ħin Għalda, kif kienu jamlu in nisa ta' ħafna minnom, li f'daw msiken li ma kinux jistaw, għina ġibit li ħafna farijiet, ikkel, gallettini, cakes, toffis, ċukkolatini. Il-familji ti u taħħa ma li samaw li, internawni batu li u kolċa ħaġa. Aħna tal-kamp konna nofru li xuxin bħatfall tal-kolleġi. Najtalija il-kosti għaj, meta nistanati, għax kif jajdu, għem miktar sodisfazzjon meta mill milli meta terċivi. U kodno għot attent li ħadd ma ħossu umiljat meta nofrilu. Mal-aħjar li kienemur kien imur f'dawk il-ġranet tal-viziti, kien wieħed minna ċertu pantallaresko li qabel kien ikun ibiħ fuq il-monti. Kellu berritta dejjem fransu ta' tillu l-qara. Kien jitlobna il-porzjon tal-ikel tal-kamp li, ta li dakinar tal-visti billi kienu jġibunna l-ikel tad dar ma konnix immissuħ. Kien jagħmel plat daqs muntanja u kien jitħollu. Għafna drabi tant kien jitħanzer li bil-lejl kien jispicċa ħossu ħazin u jirremetti. Kien jirremetti f'dik il-beretta ta' rasu. U bat kien imur e battala. Xin ġilura, billi kien xizewt sodot bis bot minni kien jitħak li u jajdli. Jina għamilt għaman u naf kif imur. Għal-għada fil-ħodu kien jahsel il-beretta u xemmisha sakjem tinxef kien jattir arab maktur marbut berbo u dit. Kultant kien ikun serja la li l-istonku, imma la kien jaf kif imur kif tibda tfemu. Wara uf senar fi xar ta' ġunju ta' dik il-telqa u dik il ħedla ta' sajf li f'pajizna jibda kmieni. Fil-kamp il-ħajja ħajja ta' qas. Kotoqt naqra se kemm nieħu xi nasa jew noqod biċċil fuq bil-palju asħana u għad Daqqa naħseb fuq ħaġa u daqqa fuq oħra. Il-ħsieb tiegħi aktarx iva mill-le kien imur fuq is-sitwazzjoni internazzjonali fuq il-perikoli kbar li Malta kella u d-dima. Fuq il-familja Fuq kif il-gwerra li wieħed jaf kif bdiet, imma ma jafx kif ser tispiċċa kienet set li ħajti kollha. Min jaf il-gwerra kim kienet seddum. L-Ingliżi u l-Franċiżi kienu edin jaqelaw daqqa. Fuq l-oħra kienu edin jitilfu imma aħna l-Maltin li l ingliżi konna sernana nafom -um tajjeb, speċjalment min minna kien jafsewwa l-istoria taħħom, konna perswazi li ma jċedux u li jibqaw jidġildu sal aħar Lord Gort fis 27 ta' Mejju kien beda jabbi it trupp Inglisi lejn Ingilterra. Il-Luftwaff attakkatom biex tagħmel straġi. Churchill tefal fighters tal-Ingilterra jipproteġu l evakuazzjoni kull bitċa tal-bahar, destroyers, vaporetti, ferries, yachts, lanich, motorboats, telqu lejn Dunkirk u bdew jabbu s-soldati. B'kollox ħadu sem 860 bitċa. L-Iglizi kienu fortunati li kellom bahar tajjeb. Sa' 3 ta' ġunju jiġi fit fit mentijim, 338.226 soldat waslu l-Ingilterra minnom 139.000 u 7.000 kienu franċisi. Il-BF kienet però tilfet il-kanuni u t-tanks kolla. Kienu er u 6 destroyers u 17 ġew danneġati. L-RAF tilfet 474 aeroplan. Il-Franċiżi wara li kollassaw il-Belġu u l-Olanda u wara Dunkirk ma ba' baqalom hlif 50 divizjoni madwar miljun roħ biex jikumbattu l-axar battalja wara ixmara somm. Il-ġermaniżi kienu organizzati bi pjan wieħed u kellhom l-istrateġija moderna tal-Panzer Divisions tat-tankijiet waqt li l-eżerċiti Ingliż u Franċiż kienu imxardin bla pjan ċar mifrudin minn xurxin l-esti għal-gwerra ta' difiza fil-linja Maginot. Mal-li l-Maginot waqat u l-ġermanizi b'dew jitfanċaw fil blit fil-portijiet u fil ta' Franza kolla għam il-paniku. Il-Prim-Ministru Reno kien tar dartejn biex jara nil-Churchill. iż ġenerali franċizi Wajgan u Petin, it-tnejn xoħ tal ewwel gwerra, ridu iċedu u jiftemu mat tedeski fil 11 ta' ġunju kien ċar illi miraklu biss kien jista' jisalva lil Franza. Churchill raġabat fi Franza zewġ divizjonijiet taħt il-ġeneral Sir Alan Brooke. Waħda minnum ir-nexxila lura u l-oħra nqabdetem biex ma l-Franza ċedi proġetta li l-Ingilterra u Franza jisiru pajjiż wieħed f'integrazzjoni totali bejnietom. Churchill, l-aktar di kellu f'moħħu, kienet il-flotta Franċiża. Beżan li taqa fidejn it tedeski u terrendi l-invażjoni tal-Ingilterra mhux biss possibbli imma probabli il differenza bejn l-Ingliżi u l-Franċiżi, it-Tedeski u l taljani kienet li l-Ingliżi poplu ta' gżira li kiber fuq il-baħar ma kienx jara gwerra mitlufa qabel ma tintelef fuq il-baħar. Waqt li Reynon, Petan, Wegan, Hitler u l-istess Mussolini il-koll prodott ta' pajis kontinentali kienu jaħsbu li l-Germania rebħet il-gwerra. il gwerra għax rebħet fuq l-art. Churchill, immedjatament ma il li il-Franza spiċċat, beda jaħseb fil gwerra tal-Bahar u id-deċida li jirbaħa u koll jekk l-Ingilterra tiġi konkwistata u l-gvern Inglis, kif għamlu l-gvern Norveġis u l-gvern Olandis, ikollu imur far toħra sakem tintrebaħ il-battalja tal baħar Il-vittorja tal-art kienet tiġi warajja. Xtara malajr mill-Amerika bi pretz ta' xi artijiet li ta' 50 Destroyers odma. L-Amerika, għatli kienet neutrali, l-Ingilterra kienet dbela basta tħallas fuq bazi ta' cash and carry. U minn dan il-moment Malta daħlet fix xena tal-gwerra. Ma li l-gwerra kienet se tidbiddel fi gwerra prinċipalment tal-bahar li naturalment tajn u tiddeċidi il-gwerra tal-art, Malta, minar mad dinja kienet għada mandunat, reġat saret importanti. Il-gwerra jekk ma l-invazjoni tal-Ingilterra, ħafna kien jiddependi mill-futur tal-flotta franċisa kienet ġeja fil-Mediterran. U għonek, zis-semmeja jkonna niqfu mir-rakkontana l-lum. Nifakarkom li qed semaw Rajt right Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 għadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kodba Maltin. Recording Engineer John Bruno. Ari Manuel Kauki.